Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Joe Giglio kellu jammetti li l-ebda pajjiż fl-Unjoni Ewropea mhu jgħin lin-nies u lin-negozji daqs Malta fejn jidħlu l-kontijiet tal-enerġija. Viżibilment mifxul meta mistoqsi d-domanda minn One News, Giglio l-ewwel ipprova jattakka lill-Gvern. Iżda mitlub isemmi mqar 3 pajjiżi fejn il-kontijiet tad-dawl molewx bħalma huwa fil-każ f'Malta ma kellux għażla ħlief li jammetti l-fatti. Ma hemm ebda pajjiż. 3 pajjiżi li molewx il-prezzijiet tal-enerġija fihom. Ebda pajjiż li jussussidja l-fattu mhux li l-gvern qed jissussidja l-kontijiet tad-dawl tal-ilma. Il-gvern qed jissussidja bit-taxxi tagħna. Hawn Giglio dar fuq suġġetti oħra. Iżda la darba kienet jitkellem fuq il-kwalità tal-ħajja, erġajna poġġejnilu domanda sempliċi jekk hemmx pajjiżi oħrajn li qed jgħinu daqs Malta biex iċ-ċittadini ikunu mħarsa miż-żieda fil-prezzijiet tal-enerġija. Ma tistax issemmi li 3 pajjiżi. Hemm ebda pajjiżi. Joe Giglio kienet jitkellem quddiem il-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija f'konferenza tal-aħbarijiet biex jgħid li f'Malta s-sigurtà hija medda. Din il-konferenza tal-aħbarijiet indirizza ftit tal-jiem biss wara li ddeskriva l-ħidma tal-forzi tal-ordni kontra l-kriminalità fosthom traffikar ta' droga bħala teatrin.